Art bħal-Kirkop li kienet għal-bini ġiet trasformata fi spazju ieħor wara xogħol imwettaq minn Project Green. Ġnien il-Koppin issa joffri lir-residenti spazju aċċessibbli u sostenibbli fil-komunità. B'investiment ta' aktar minn €9,000,000 saru diversi interventi biex dan is-sit jinbidel fi ġnien pubbliku. L-ispazju jinkludi viewing platform, modijiet magħmula minn materjali riċiklabbli, żoni għal xejjex aromatiċi, kif ukoll strutturi li jippromuovu l-polinizzazzjoni u l-biodiversità, fosthom insect hotel u anke logħba tfal. F'dan il-proġett fuq spazju li kopri 1600 metru kwadru f'żona urbana tal-lokalità tħawlu 55 siġra matura, flimkien ma' pjanti u siġar indiġeni, bilan li tissaħħaħ l-ekosistema lokali. Il-ġnien jinkludi sistema ta' irrigazzjoni awtomatika li taħdem permezz ta' ġibjun ta' 110 metru kubu li sar apposta biex jiġi żgurat użu aktar effiċjenti tal-ilma. L-element ta' sostenibilità ġie msaħħaħ ukoll permezz ta' sistemi tal-elettriku li jaħdmu bl-enerġija solari. Il-ġnien ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli flimkien mas-Sindku ta' Ħall-Kirkop Matthew Aġus Sammit, fil-preżenza tat-tim ta' Project Green u rappreżentanti tal-Kunsill Lokali ta' Ħall-Kirkop. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif art li seta' tiġi żviluppata inbidlet fi spazju miftuħ għal familji u residenti. Il-perit tal-proġett ċer il-Kamilleri esprimit is-sodisfazzjon tagħha li dan l-ispazju issa qed jitgawda mir-residenti ta' Ħall-Kirkop. Illum qegħdin fiġnien il-Koppin ġew Ħall-Kirkop hija żona li kienet skedata l-iżvilupp ġo parti urbana f'Ħall-Kirkop li aħna trasformajniha fiġnien. Għamilna ġibjun, użajna materjali riċiklabbli, ġifieri anke l-passaġġi magħmulin minn materjal riċiklabbli u ma skavajniex għalih, allura kollox qiegħed fuq l-art. Is-Sindku ta' Ħall-Kirkop Matthew Aġus Sammit qal li dan il-proġett huwa pass importanti għall-lokalità, kif jagħti lir-residenti spazju ġdid fejn jistgħu iqattaw ħin ta' kwalità f'ambjent aktar nadif u miftuħ.